konsagrazzjoni ed hawnhekk. Inqumu bil-wifqa. Nadurawk, ja ħobs tas-Saħħa, frott slimħa, mal-iżjed bnin, għalik ġlid long titniet, inti lena tal-bnedmin, nadurawk, ja ħobs tas-Saħħa, frott slimħa, mal-iżjed bnin, nadurawk, ja ħobs tas-Saħħa, frott slimħa, mal-iżjed bnin, inti l-ħlewa tal-qawwija, inti s-saħħa tal-fqajrin, nadurawk, ja ħobs tas-Saħħa, frott slimħa, mal-iżjed bnin. Nadurawk o Ġesu nberkuk, f'riġlejn Ġesu Ewkaristija u taħt il-ħarsa għażiża tal-Madonna tas-Saħħa, ejjew nitolbu għal pajjiżna u għad-dinja biex il-mulej jeħlisna kemm jista' jkun malajr anke bl-għajnuna tax-xjenza minn din il-pandemija. Ejjew nofru t-talba ta' Rużarju u nitolbu l-interċessjoni ta' Sitna Marija tas-Saħħa fil-jum għażiż tal-Għid tal-Assunta. U
U waqt li nimmeditaw il-misteri tal-glorja, niftakru fil-glorja tal-qawmien ta' bina u fil-glorja tagħha imtella s-sema. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja, meta l-Ispirtu Santu niżel fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kull titin kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-glorja, meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kull titin kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-Glorja, meta Sitna Marija ġiet inkurunata Sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgħidha fl-art. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibqu nolfqu dan għal-wiet ta' dmuħ. Eja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija.
Tlob għalina qaddieshom Alla skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-slim, mulej ħnina. Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna, Missier Etern Alla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinità qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, ta' Kristu, tal-grazzja talla, li żjed safja, li żjed nadifa, muxebba, bla teba, tal-ħnina, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, mit-tama, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-Qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' d-deb, arka ta' rabta l-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, saħħa tal-morda, saħħa tal-morda, ken tal-midinbin, faraġ tal-migranti, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-Verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana mtella s-sema, sultana mtella s-sema, sultana ta' Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, sultana tal-ordni Franġiskan. Ħaruftalla li tneħħdu bit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħdu bit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħdu bit tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddishom Alla, għatta konsagrazzjoni ta' nfusna u tal-poplu għażistana lill-Verġni Marija, tas-Saħħa. O Verġni Marija li ibnek Ġesu minn fuq is-salib, ħatrek bħala tas-Saħħa tagħna. Itfa' ħarstek fuqna li nħossuna tan dajfin fruħna u ġisimna. Waqt in-niket u tbatijiet ta' din il-ħajja aħna nikkonsagrawlek lilna nfusna biex inti tressaqna lejn ibnek Ġesu. Din il-ħajja tant imwera, aħna nikkonsagrawlek djarna, il-familji tagħna u l-għażiża art welidna
biex int issaħħaħhom bil-ħarsien ħanin tiegħek. Kun dejjem inti Reġina ta' qlubna biex qatt ma niġġarfu fil-ħajja tagħna. U jekk jiġrilna li naqgħu f'xi ħtija, kun int stess li tnewwilna jdejk u terfa'na ħalli mill-ġdid nieħdu s-saħħa. O Marija, aħna li nsejħulek tant bil-qalb bit-titlu ta' saħħa tal-morda, għamel li nifhmu dejjem iżjed li l-veru mart tagħna mhuwiex dak tal-ġisem imma dak tar-ruħ. O Marija, Om tas-Saħħa, aħna nafu tajjeb li qatt ħadd ma resaq lejk u inti nsejtu. Għalhekk aħna l-midinbin fik insibu il-ken tagħna. Imma tinsiniex, O Marija, lanqas fil-mart tal-ġisem tagħna, mod speċjali waqt din il-pandemija. Bil-kol kemm aħna għandna lil niesna u lil ħbiebna lil mart tagħhom sammarhom ma' sodda. Jekk kienu taġit għalihom aqlalhom mingħand ibnek Ġesu l-fejqan tal-ġisem tagħhom. Imma Marija, jekk irrida tal-Alla li aħna nissaffew miħtijietna bid-tbatija tal-ġisem, għatina l-lanqas li nġarbu bis-sabar id-tbatijiet tagħna u ta' niesna. Għajna biex il-mart tagħna ifejqilna l-ġrieħi tar-ruħ tagħna. Nitolbukom Marija tbierek lil daw kollha milqutin bil-pandemija tal-COVID-19. Birek O Marija lil kull min qiegħed jieħu ħsiebhom, lit-tobba, lin-nersis, lill-konsulenti. Birek lix-xjenzjati li qed ifittxu vaċċin biex ikun jista' jagħtina ħersien minn dan il-virus tal-COVID-19. Birek lill-awtoritajiet tas-saħħa. Birek lil kull wieħed waħda minna biex inti tagħtina dehn li nifhmu li meta nibżgħu għal xulxin inkunu qegħdin ngħixu l-imħabba vera. O Madonna tas-Saħħa, għatina fuq kollox il-paċi u l-għena biex din il-ħajja tkun tejja tas-sew għall-oħra li qatt ma tintemm. Amen. Misteru arkubtejna, ejjew mela naduraw, u qoddimi riti ġodda, surit qodma jisbiċċaw, mitwemmin ġo qalbna nħossu, dak li sensi lej jaraw, lill-missieri roddu liben, qalbna kollha kull tifkir, lejhom ma tberik ta' qalbna, inħabitna fuq it-tir, lill-Ispirtu li ġej minnhom, ħajru kull xejn inqas bih. Amen. Nitolbu o Alla int li f'dan is-sagrament tal-aġel ħallitilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebbitilna l-fidwa tiegħek.
int li taxxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħu ħob li kollha. Għax kbira jgħat jobitu mana, il-fedelità tal-mulej tibqa għal dejjem. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem, u jibqa għal dejjem ta' dejjem. Amen. Infaħru lil-Marija, tal-law tal-bnedmin, nannula l-izbaħanja bil-ferq tal-qlub safjin. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem